Il-teori tiegħi hi li taħt l-Ingliżi aħna konna fucked up ħafna. Sewa. All right? Mhux inbilli kif jgħidu. Ara, min kien tajjeb taħt l-Ingliżi kienu dawn in-nies li kienu jieħdu tenders minant l-ammiral. Ma forsi Ġifieri sewwa, kompetenza. Ox kompetenza l-ostra. Daw, inti kellek korruzzjoni kbira menna x'inti l-ammiral u l-gvernatur kien jagħmlu jridu. Sewa. Fl-imperu kollu, ġifieri l-imperializmu ma kienx xi ħaġa ta' rule of law. Aħna l-lum niġġieldu għal rule of law, men. L-imperializmu ma kienx rule of law, ara biss naħsbu li l-imperializmu kien rule of law. L-imperializmu kien ħafna korruzzjoni, kulħadd isir sinjur, kulħadd trid Kulħadd isir sinjur mhux ħaġa sabiħa ma kollha isir sinjuri. Kulħadd isir sinjur imma l-klikka, l-ħbieb, l-elit minn għandu Mhux kulħadd l-poter. isir sinjur. All right? Imma ma taħsibx li mmeljoraw l-affarijiet tipo marru ħafna ħażin taħt ma l-Ingliżi. m'hemm xejn Taħt l-Ingliżi oġġettivament. ħafna ħażin. Tipo morna. is-sistema Le, parlamentari ma toġbokx. Diżastru, anzi. Il-Kostituzzjoni ma Kull toġbokx. ara. Il-post box il-ħamra li jem għalla qoddim il-teatru rjali Le. il-belti il-lem minn meta Le, konda. Fux l-Ingliżi, I'm sorry. Kull ħaġa illi ġibna aħna il-Maltin kienet bis-saħħa u determinazzjoni il-Maltin li jaspiraw għal ħajja ħjar u l-Ingliżi qatt ma kien fl-interess tagħhom li aħna jkollna ħajja ħjar u li aħna mmorru tajjeb. Mela, l-ewwel ħaġa. Aħna konna ngħixu f'sitwazzjoni miżerabbli ħafna. U mhux inbilli tista' ġib kull modell matematiku li trid. Bek fimna. Jiena nista' nġiblek. La, kont snajt tasal sal-punt, madonna. All right, il-punt huwa li jien nista' nġiblek Take your time. kull evidenza empirika fuq is-seklu 17 li turi l-istat ta' ħajja miżerabbli li kienu fija l-Maltin. Okay. Di estendiet fis-seklu 20, kellek imbagħad in-1920s li kellek economic boom żgħira għaliex id-dinja kollha kienet għaddejja minn economic boom wara l-ewwel gwerra dinjija, Malta gawdiet ftit minnha. Imbagħad daqqa waħda ovvjament reġa' kellek kollox ħażin fit-30s u aħna Malta mbagħad. L-economic crisis tagħna fit-30s hemm kienet kbira tagħna. Ġifieri Malta qatt ma kien hawn xogħol. Aħna Malta kien hawn ix-xogħol għax kien hawn il-kavallieri li kienu jinvestu l-flus. L-Ingliżi ix-xogħol kien isir meta huma kienu jitlu fi gwerra, kienu jkollhom bżonn il-vapuri biex isewwu l-vapuri, u mbagħad kien hawn fl-1880s fetaħ is-Suez Kanal u kien hawn il-coal boom. U kien hawn il-vapuri tal-faħam li kienu jifqu Malta u kienu daw jiġu supplied minn Malta u kienu jibqgħu għaddejjin joħorġu minn barra mill-Mediterran imorru x'imkien ieħor. So, Fl-1880s kellek il-port boom. U mill-1880s sa 1900 kellek il-port boom. Meta Sqallija u Morocco ikkompetew minn Malta u ħadulna s-suq, daqshekk spiċċa kollox.